fadal biss ftit aktar minn ġimgħa biex niċċelebraw il-jum li ħafna jkunu qed jistennew. Jum il-milied, jum li jġib miegħu bosta preparamenti u xiri ta' rigali għal qraba u l-ħbieb. Fil-Belt Valletta b'mod partikolari qed tiddomina atmosfera mill-isbaħ f'dawn il-ġranet bit-tiżjien u l-mużika li jiddaħlek aktar fl-ispirtu ta' dan iż-żmien tas-sena. Meta żorna t-toroq tal-kapitali staqsejna lin-nies jekk irnexxilhom x'jagħmlu x-xiri kollu tal-milied, hekk kif jidher li ħafna qed iħallu sal-aħħar. Lessim ir-rigali tal-milied, Sinjura? Le għadna ħanibdew. Sal-aħħar minuta ġejja l-ħaġa naħseb. Pala kartolini u rigali ta' flus għamiltom fl-envelopes kollha. Imma rigali għadni ma xtrajx. Xtrajtu għam rigali kollha lesti? Not really, fadal xi ħaġa. Yes. Qed tfittxu xi rigali partikolari? No, not really, laqqas. I mean, naraw li xi ħaġa hija adattata għal dak li jkun u nixtruha. Lesti mir-rigali tal-milied? Le, tadbaqa li ftit. U għandkom xi rigali partikolari li qegħdin tfittxu? Mhux partikolarjament. Nara x'insib u nixtri. Lestejna, illum lestejna kollox. Kollox radna lest, kollox rajna, jina almenu kollox raj. Xi ħwejjeġ u żraben, ġojellerija. Tara ma tonfoqx iktar minn 50 euro kull regalux. Għax ma sax ikun, speċjalment ikollu familja kbira. Nipprovaw nżommu daqsxejn mal-budget. Iva. Kif dependi għax il-ħajja naqra għolja u. Allura inqassam daqsxejn jekk tkun għolja ħafna nixtrija naqra ta' inqas. In-nies jidhru li qed igawdu t-temp sabiħ li kellna sa issa f'Diċembru u jieħdu l-opportunità biex joħorġu jagħmlu x-xiri tagħhom. Dan hekk kif it-temperaturi huma relattivament għoljin għax-xahar tal-milied. U għalkemm jidher li l-ġimgħa d-dieħla se jkollna ġranet bix-xita, il-previzzjonijiet juru li lejliet il-milied u fil-jum propju tal-25 ta' Diċembru it-temp se jkun wieħed favorevoli.